nqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien. Reġa sebaħ ja mulejja, għatitijek dan il-jum, lejk tittajjar bil-ħsibtijek, kull filgħodu mal-inqum. Fix-xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, inti sebbaħ il-ħolqien, inselmulek l-art u s-sema, kull filgħodu bl-oħla l-sin. Ja mulejja nisik ħaj, għaliex int tal-ħajja s-sid, fik is-seta, fik il-ħnina, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Nsisħut il-għodwa tajba lilkom il-koll illum il-ħamis, il-jum speċjali li jfakkarna
li Ġesu ħallilna l-Ewkaristija propju f'dan il-jum u għalhekk f'din l-Ewkaristija nixtiequ minn qalbna ngħidulu grazzi u nitolbu għall-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, nitolbu għall-vokazzjonijiet. Għandna żewġ djakni ġodda fid-djoċesi tagħna lil żewġ djakni li jiddedikaw ħajjithom mal-mulej Alla jrejt is-sena d-dieħla jiġu ordnati saċerdoti. Nitolbu bil-qalb għalihom lil Fabio u lil Anthony Joe biex il-mulej iberikhom u jagħmilhom dejjem saċerdoti skont qalbu. Nitolbu għall-familji tagħna eżisħuti. Għax hija l-familja l-art li jekk tkun art għammiela bil-fidi u bil-karità u bit-tama eżisħuti, il-mulej jista' jiżra żerrija tal-vokazzjoni ġewwa fija li tant neħtieġuha fid-djoċesijiet tagħna Malta u Għawdex u fid-dinja kollha biex il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna tfal u żgħażagħ li jwieġbu għas-sejħa tiegħu eżisħuti. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija. Għandna bħal dejjem kelma tal-Alla tant speċjali. Nitolbu l-mulej jiftħilna moħħna u qalbna ħanilqgħu il-messaġġ li għandu għalina. Nitħejjew kif jixraq billi nitolbu maħfar lill-mulej għal ħtijietna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sejjer noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal skont l-intenzjoni ta' ħuna Simon Gallia. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh għax inti qatt ma txaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għadi mit-tieni ktieb ta' Slaten. Jehojakim kellu 18 sena meta sar sultan u dam is-sultan 3 xhur f'Ġerusalem. Ommu kien jisimha Neħsuta bint El-Natan minn Ġerusalem. Huwa għamel il-ħażin quddiem il-mulej bħal dak kollu li jagħmel missieru. F'dik il-ħabta li l-qaddejja ta' Nabucodonosor, sultan ta' Babilonja, telaw għal Ġerusalem u l-belt għalawa f'assedju. Nabucodonosor resa huwa wkoll għal-belt waqt il-qaddejja tiegħu kienu qegħdin idawruha minn kull imkien. Imbagħad Jehojakim, sultan ta' Ġuda, mar quddiem is-sultan ta' Babilonja u ommu u l-qaddejja tiegħu u gbarat u l-fizzjali tiegħu. U s-sultan ta' Babilonja qabdu priġunier fit-tmiem sena tas-sadna tiegħu. Dan ġar minn hemm it-teżori kollha tat-tempju tal-mulej u t-teżori tal-palazz tas-sultan. U farrak it-tamir kollu tad-deb li Salamun, sultan ta' Izrael, kien għamel fit-tempju tal-mulej. Ek seħħet il-kelma tal-mulej u ġar fil-jasal li Ġerusalem kollha. Il-kapijiet u l-qalbenin kollha tal-eżerċitu 10,000 il-sir, il-ħaddida u l-mastrudaxxi kollha. Min nies tal-pajjiż ma kienx fadal ħlief il-fqar. U ġar fil-jasar f'Babilonja li Jehojakin
lil-om is-sultan, in-nisa tas-sultan, il-fizzjali tiegħu u l-gbarat tal-pajjiż ħadhom f'eżilju minn Ġerusalemm f'Babilonja. Is-soldati kollha 7,000 raġel, il-ħaddida u l-mastru daxxi kollha 1,000 ruħ u l-qalbenin kollha. Tajbin għal-gwerra, il-koll ġarrom is-sultan ta' Babilonja f'eżilju ta' Babilonja. Minflok Ġehoakin, is-sultan ta' Babilonja, għamel sultan lil Mattanija, Sijuħ, u biddillu ismu f'Sedekija. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj il-Alla. Najdu flimkien, mulej, eħlisna u ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tijak. Mulej, eħlisna u ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tijak. O Alla, daħlu ġnus firtek, niċsu it-tempju mqaddes tijak. Għamlu Ġerusalem herba wahda, taw l-isma l-qaddeja tijak bikel li tju tal-ajru, taw laħam ħbibek l-bejjem tal-art. Mulej, eħlisna ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tijak. Xerdulhom demmhom bħall-ilma madwar Ġerusalem u ma kienx hemm min jitfinhom. Waqajna qaċċajt mal-ġirien tagħna għad-daħk u żebliħ għal ta' madwarna. Mulej, għal dejjem se tibqa' nkurlat magħna, se tibqa' mkebsa bin-nar il-ħeġġa tiegħek. Mulej, eħlisna ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. Tiftakarniex iħtijiet tal-immoddi, fittex ejja u l-qana biħnintek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Ejna u Alla salvatur tagħna bġieħ is-seb tal-isem tiegħek, eħlisna u ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. Mulej, eħlisna ħafrilna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Mijak ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja ilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli: Mulej, mhux fismek ħabbarna aħna, u mhux fismek keċċejna x-xjaten, u fismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom: Lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi, intom li tagħmlu l-ħażejn. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu lil-wiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġar li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu għax hu kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta
u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Noqdu bil-qiegħda, naqsam magħkom ħsieb qasir żisħuti. Ħanibdilkom mistoqsija. Alla jikkastiga jew le? Xi twieġeb f'qalbek, Alla jikkastiga? Alla ma jikkastigax qatt. Allura għaliex fil-Bibja nisimgħu pereżempju anke llum fl-ewwel qari u x'hekk li Alla jikkastiga l-poplu tiegħu bl-eżilju. L-ewwel qari tal-lum huwa importanti ħafna ta' huwa biex ngħidulek waħda miċ-ċwievet prinċipali li jenuna nifhmu l-Iskrittura. Kienet is-sena 587 qabel Kristu, meta Nebukadnezzar is-Sultan tal-Babilonja jaħbad għas-saltna ta' Ġuda jew Ġudea, u xekk is-saltna ta' fuq il-kbira, mena il-poplu Alla kien poplu wieħed minqasam fit-tnejn, żewġ saltniet imbagħad ta' fuq Iżrael u l-kapitali Samarija li kienet meħuda fl-eżilju tal-Assirja xi 730 sena qabel Kristu u dik spiċċat għal dejjem. U s-saltna t'isfel, Ġuda jew Ġudea bil-kapitali Ġerusalem li wkoll fis-sena 587 kienet meħuda fl-eżilju ieħor minn l-ewwel hemm l-eżilju tal-Eġittu. Dak xi 1200 sena qabel Kristu, mhux dak l-ewwel wieħed. Dan huwa iktar rib Ġesu biex niftehmu. U dana ħabat għal din il-belt u għal poplu ta' Ġuda u Ġudea, rebħilhom qatel ħafna minnhom, kaxkar il-biċċa l-kbira tagħhom fl-eżilju, għamel sultan servili għalih u xekk laqqas dam ħafna u mbagħad ovvjament mar lura pajjiżu seraq kull ma sab u l-poplu ovvjament spiċċa skjaf tiegħu ġewwa l-Babilonja ħafna minnu. Alla kien qed jikkastiga l-poplu tiegħu le żisħuti ta' il-poplu hekk ħaseb. U ħafna jaħsbu hekk anke fil-Bibja kultant insibu din l-idea. Però mhux Ġesu ma jippreżentannix lil Alla bħala dak li jħsibu biex jikkastiga. Għax ħanejdilkom eżisħuti, jekk Alla daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna, allura dak li jrid Alla minni u l-ikbar ġid tiegħi. Għalija jiswa li nagħmel dak li jrid Alla. Jekk nagħmel allura bil-maqlub ta' dak li jrid Alla, inġib il-ħażen u l-kastik fuqi. Il-kastik ma jkunx Alla qed jikkastigani, ma nkun ġibtu jien bidejja. Jekk xi ħadd tal-ġid jgħid li ma taqbalx dik it-triq ta' għax hemm ħafna perikli u tweġġa' u jiena nabbes rasi u mmur dik it-triq u nweġġa'. Ma jkunx torta minn qal li taqbalx dik it-triq, anzi dak qallu għal ġid tiegħi, jkun tort tiegħi. Però jien nista' naħseb li jkun tort ta' min qal li taqbalx dik it-triq u hekk ħaseb il-poplu. Għal ħafna snin kien jaħseb li Alla jikkastigah tal-ħażen tiegħu, infatt il-kastejk kien qed iġibu bideħ stess. Kien qed iġibu bideħ stess iżħuti. U hekk x'talima qawwija għandna nieħdu minn din il-kelma Alla tal-lum hekk l-eżilju tal-Babilonja mbagħad sewa ħafna mhux biss għall-poplu malina l-koll ta' għax ħafna kodba tal-Iskrittura ġew miktuba propju fl-eżilju. Għax il-poplu Alla sa qabel l-eżilju kien il-kelma Alla jgħaddija bil-fom minn ġenerazzjoni għall-oħra, ma kienx iħoss il-bżonn li jikteb. X'in imbaġġi meddet u fl-eżilju dam ħafna u beda jidra u donnu tilef l-interess li jmur lura u beda jintegra ruħu u allura jitlef it-tradizzjonijiet tiegħu li ħafna bdew iħossu l-bżonn li jiktbu biex ma jitilfux it-tradizzjonijiet u l-fidi ta' missirijiethom. U għalhekk aħna għandna fidejna ħafna kutba tal-Iskrittura riżultat ta' dan l-eżilju. U Ġesu jkompli ħanejdu hekk ma' din it-talima li smajna kemm hu qawwi l-Vanġelu tal-lum eżiskuti. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet li titlob biss mhux biżejjed. Li mmorru l-Knisja biss mhux biżejjed. Jekk dan ma jwassalniex għal ħajja tajba, jekk dan ma jwassalniex li nħobbu lil xulxejn, ikonna l-kundanna tal-Evanġelju tal-lum. Huma jgħidulu mulej mhux fismek ħabbarna aħna. Jiena saċerdot ngħidlu mhux fismek ippritkajt. Mhux fismek keċċejna x-xjaten.
mhux fismek għamilna l-mirakli. Immux jgħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażejn. Tentazzjoni mill-ikbar fil-ħajja tan-nisran hija li jserraħ il-kuxjenza eżis ħutej. Mela l-kuxjenza tneggiżnej. Għax inqed inweġġa' l xi ħadd bi kliemi, għax għamilt xi azzjoni ħażina. Għax b'xi mod jew ieħor minix inħobb lill proxmu tiegħi, għax qed nagħmel xi ħaġa ħażina xinej. Tniggiżni l-kuxjenza. U jiena nsoddilha ħalqa billi ngħidilha l-kuxjenza ma jien nitlob ta'. Ma jien imur l-quddiesa. U xi żball bgir nkun nagħmel, ikun ħaqni dil-kundanna. U x'hekk lilkom qatt ma kont nafkom, jgħidilna Ġesu. U mbagħad itina eżempju li rridu nżommuh f'moħħna dejjem. Kull min jisma' dan kliemi, ma mhux jisimgħu biss, jagħmel dak li qed ngħid jien, ikun jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Din id-dar eżis ħutej, mhijiex xi dar tal-ġebel, din ħajjitna li nibnuha kuljum ġebla fuq ġebla, ġurnata b'ġurnata. Niżlet ix-xita qamu l-irwiefen ġew il-widien, ħabtu fuq dik id-dar ma ġarfuhiex, għax il-blata tagħha li kienet mibnija fuqha kien Kristu. Għaliex il-bniedem min kien bena daru fuq il-blat billi sema l-kelma wexa. Iwa s-saħħaħ bil-kelma tal-law bl-Ewkaristija, imma dan fit-tex jgħixhom fil-ħajja tiegħu ta' kuljum min naħa l-oħra. Il-bniedem li jisma' l-klim tal-mulejju jitlob imma ma jgħixux. Il-fidi tiegħu tkun biss ben l-erba' ħitan tal-Knisja ma tkunx mejxa hemm barra Ġesuti. Ikun jixbaħ il-bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita qamu l-irwiefen u ġew il-widien u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. U interessanti u xek li l-poplu baqa mistaġeb għax it-talim tiegħu ma kienx bħal l-għalliema tagħhom. Għax hu kien jgħallimhom b'talim moti bis-seta. X'kienet din is-seta ta' Ġesu? Kienet l-ewwel nett il-fatt li Ġesu Alla. Ġesu mhux qed jgħallem opinjoni, mhux qed jgħallem xi ħaġa li mhu żgur minnha 100%. Ġesu qed jgħallem il-verità, il-verità talla, għax huwa stess il-verità, jien huwa t-triq, jien huwa l-verità u jien huwa l-ħajja eżis ħutej. Ġesu qed jgħallem verità li huwa ċert minna iktar minn 100%. U t-tieni ħaġa Ġesu jgħix 100% dak li jipprietka. U għalhekk qed jipprietka dak li jgħix u qed jgħix dak li jipprietka dik hija li kien iħoss il-poplu talla. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej eżis ħutej ta' biex ma nkunux insar ipokriti. Insar li forsi jitolbu ħafna, sew nitolbu, ma jekk it-talb tagħna u nisimgħu l-quddiesa ma jwassalniex biex ngħixu l-imħabba, ma jwassalniex li ngħixu fil-ħajja tagħna dak li nitalmu mill-kelma talla, eżis ħut nkunu nqarqu bina nfusna. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej biex ta' bilħaq nkunu bħal dak il-bniedem għaqli nibena daru fuq il-blat biex meta tiġi x-xita iqumu l-irwiefen u jiġu l-widien u ħabtu fuq ħajjitna darna ma tiġġarrafx għax tkun mibnija fuq Ġesu. Ħuti, jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu l-bennija. Nitolbu lill-Alla jatina l-qawwa biex nibnu darna fuq is-sod, ngħidu għalhekk. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna flimkien. Kun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal dawk li qed ifittxu l-verità sabiex ix-xewqa li jirrealizzaw irwieħhom tressaqhom lejn Kristu nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal dawk li qed ifittxu l-verità sabiex ix-xewqa li jirrealizzaw irwieħhom tressaqhom lejn Kristu nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal poplu talla sabiex l-ubbidjenza għall-Evanġelju tkun il-pedament tal-missjoni tiegħu fid-dinja nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Għal miż-żewġejn sabiex jibnu l-għaqda ta' bejniethom fuq il-grazzja tas-sagrament li rċevew u fil-li jfittxu li jkunu dejjem iżjed maquda fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu.
Kun il-kelma kelma tiegħek tiegħek mulej. mulej il-qawwa tagħna. Għalina hawn miġbura sabiex nibnu l-futur fuq Kristu preżenti fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija nitolbu. Kun il-kelma il-kelma tiegħek mulej il-qawwa tagħna. Mulej grazzi li bqajt magħna fl-Ewkaristija. Hekk nitolbuk minn qalbna ħan nirriflettu u naraw ta' bilħaq aħniex nibnu ħajjitna fuq il-blat. U ma nġibu skużej qudiem il-verità tiegħek ma ngħidx u jiena qassej sta jew jiena hekk jew jiena hekk jew jien isqof jew ma nafx jien. Ma joċċejniex qudiem Alla li jiena qassejx mhix skuża. Il-mulej se jġeddikani fuq ħajti kif għexta, mhux fuq dak li jien jew min jiex u x'hekk imma fuq kemm għext il-kelma tiegħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum eżis ħutej. U bil-verità kemm ħabbejt bil-verità u b'onestà. Nitolbuk mulejtina grazzja li ħajjitna nibnuha fuq il-blat. Nitolbuk minn qalbna mulej. Hekk għal paċi fid-dinja. Illum li huwa l-ħamis ngħidulek grazzi għall-Ewkaristija. Nitolbuk għal qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi tal-missjonarji ħajkunu ta' bilħaq jirriflettu dak li it-talim tiegħek, talim moti bis-seta. Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet, għal familji tagħna, għall-anzjani, għall-morda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali. Dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna mulej, mod speċjali bħalissa, persuni hekk forsi ttentati biex jaqtaw qalbhom. Dawk li għaddej minn xi mument mudlam tal-ħajja mulej. Fiskiet ejjew nofru t-talba tagħna lil mulej. U Alla li tħobb u tħares lil min jagħmel ir-rida tiegħek, la tħaresx lejn id-djufija tagħna imma lejn l-impenn sinċier li nkomplu l-opra tal-ħolqien tiegħek bi Kristu Siedna. Amen. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qadan l-imbi, il-qad il-ġurnata, ferħud bati, fl-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna, fl-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju tat-tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek Nerfew lubna l-fuq. nerfawhom lejn Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddej Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisinu l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija,
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla bħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħanniex tiġri, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu nijet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina għatina l-paċi. l-paċi.
ولي جيسو كريستو بن الله الحي بالموتية كفرت منك المسير وبالخدمة الاسبرتو السانتو انت تايت الحية للدنيا دان الجسم والدم قدستيك احلسني من خطيتي كلها ومن كل حزن زمني دايم في دي لاين الكماندمنت تيك وتخليني قط ننفرت منك دانو الحروف طلة دانو جسو لينخد نوبتانا وتالدنيا كلها خانيين داوت ليوما مستيدنا على الكلة الحروف مولاي ما يستحقليش تدخل تحت السقف تاعي ازديت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. الجسم تكريستو يحارسني الحية دايما أمن. دم تكريستو يحارسني الحية دايما. ما يستحقليش مولايا لتيجي عندي اللوم ازدعيت بس كلمة واحدة وروحي تفيق وتقوم هي وانتم اللي تبعتوا هي كلوا بالفعل ده الحبس اللي جي من السما ليتيكم صحة وسر جيسو نعطيك كل إيمان انفت كبير أسيس الجسم والدم تيك صاريك الوس عزيز O sacrament imates, O sacrament divin, curata hai fochria, min albintik kulhin. ħanidulu grazzi bil-qalb eżiskuti l-mulej għal dak kollu li jagħmel magħna, però b'mod speċjali għall-Ewkaristija inqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek. Mill-ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis intijek nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Int mulej jiġġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddist u d-dem mażis ta' ibnek, fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema. Il-fidwa li bla edha niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu siedna. Amen. Ħanejdu bil-qalb tleta f'Marijiet fġieħed 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nitolbu għallum biex ta' minna nsara autentiċi nkunu bħal dak ir-raġel għaqli
nibbena daru fuq il-blat għax il-kelma talla mhux bis-semaħħa imma jgħixha fil-prattika dak li għandha bżonn Malta tagħna, dak li għandha bżonn id-dinja, insara veri. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt O tagħna. Marija li Amen. tħalf id-dinja minn arteba, Aqlanna l-grazzja noħorġu minna Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu Irroddu ħaj. u l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Lilek. O Marija, li żjed ħelwa, artu sema jifahru, ġiħu ima ta' reġina, bl-akbar fer it-tnejn jagħtu. Dik l-imħabba l-inti bija li tleqlola l-edesom. O Reġina il-maltijek funa dejjem zom.